Nhar il-ġimgħa l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ikkonferma li l-ekonomija minflok tikber qed tiċkien u li għalhekk pajjiżna jinsab f'riċessjoni. Madankollu għall-Prim Ministru il-futur ta' pajjiżna huwa wieħed sabiħ. Iva, jiena neqba' ngħid li għandna ġejjieni li għadu sabiħ għal pajjiżna. Fi kliem il-Prim Ministru li jgħod huwa ser jiġri fil-futur. Issa naraw fit-3 xhur li ġejjin, u naraw it-3 xhur ta' wara, u naraw it-3 xhur ta' wara. U naraw pajjiżna kif jimxi l-qudiem. Għal Lorenz Gonzi l-ekonomija sejra tajba. Sissa li nista' ngħid it-turiżmu jidher li miexi tajjeb. L-numri jidhru li ġejjin. Il-fabriki tagħna, l-esportazzjoni tagħna, kif qed tidher? Sissa jidher li l-esportazzjoni għadha mixja b'ritmu tajjeb. Il-qasam tax-xogħol kif sejjer? Jidher li mixjin tajbin. Dwar l-iskema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek minkejja li kien huwa stess li wieħed li sal-2008 din kellha tkun mifruxa mal-pajjiż kollu, Lorenz Gonzi appella lin-nies biex jieħdu paċenzja. Kien hemm min qalli Prim Ministru għadkom ma frixtux kullum kien imma qatt jonqos xi postijiet vera, ħudu paċenzja bina. Skont Lorenz Gonzi fil-qasam tal-persuni b'diżabilità, gvern immexxi minnu għamel passi kbar il-qudiem. Il-gvern imexxi minnek, kif qiegħed jaħdem speċjalment tal-persuni b'diżabilità. Hawnhekk għamilna passi kbar il-qudiem. Għal-Prim Ministru ir-riżultati jitkellmu waħedhom. Riżultati qegħdin hemm u r-riżultati jitkellmu għalina. Fi stqarrija bit-tweġiba l-Partit Laburista għalli Gonzi PN mhux jirrikonoxxi l-problemi ekonomiċi u mhux jifhem dak li ilhom iħossu l-familji u n-negozji. Minflok Lorenz Gonzi ntilef jitkellem fuq iċ-ċertifikati biex jipprova jiġġustifika id-deċiżjonijiet tiegħu fosthom li jħu t-tieni salarju ta' 500 euro fil-ġimgħa, temm jgħid il-Partit Laburista.